Żoni sinonimi mad-divertiment bħal Buġibba u Paċeville saru aktar perikolużi minn qatt qabel, għaliex dejjem qed jiżdied il-ġlied il-preżenza ta' droga u l-prostituzzjoni f'dawn il-postijiet. Nies li tkellmu mal-Gazzetta di Malta Independent tkellmu dwar din is-sitwazzjoni u stqarrew li dawn il-problemi fl-aħħar snin żdiedu drastikament. Qalu li matul l-aħħar 5 snin u speċjalment f'dawn l-aħħar sentejn, is-sitwazzjoni marret allar sal-punt li saret xi ħaġa normali. Persuna li tkellmet mal-istess gazzetta stqarret kif ġieli fit-toroq fis-sigħat bikrin ta' filgħodu qed ikun hemm anke ġlied li jinvolvi gruppi ta' aktar minn 16 persuna. Ħafna drabi dawn il-kwistjonijiet ikunu jinvolvu l-flus. Kien hemm min ġieli iltaqa' ma' nies iġorru skieken kbar u pistoli fi stabbilimenti tad-divertiment. Din hi xi ħaġa korroborata minn numru ta' każi ta' ġlied li involva l-armi. L-istess persuni li tkellmu ma' dan il-ġurnal spjegaw li ħafna drabi ġlied f'postijiet bħal Paċeville u Buġibba ma jkunx rapportat fuq l-aħbarijiet. Dan għaliex madwar 90% tal-inċidenti kollha huma trattati mill-uffiċjali tas-sigurtà tal-istabbilimenti stess u ma jiġux irrappurtati. Huwa biss meta l-inċident jinvolvi korriment gravi li l-kwistjoni ġeneralment tiġi rrappurtata lill-awtoritajiet. Jingħad li jekk dawn ir-reati kollha jkunu rrappurtati lill-awtoritajiet mis-sidien tal-istabbilimenti, allura ċ-ċifri juru li r-rata ta' kriminalità ta' Malta mhux tonqos kif kien iddikjarat mill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar xi xhur ilu. Iżda qed tiżdied. Persuni qalu li s-sitwazzjoni marret allar għax m'hemm l-ebda kontroll, anzi jeżisti nuqqas kbir ta' nfurzar. L-affarijiet ilhom imorru allar iżda s-sitwazzjoni issa hija mwera u mhu jsir xejn dwar dan. Dawk li tkellmu ma' di Malta Independent stqarrew li dan jista' jkun minħabba nuqqas ta' riżorsi tal-pulizija bil-persuna tinnota li hemm bżonn kbir li jsiru aktar kontroll fuq is-sewwieqa. Dan għax kien hemm żieda wkoll f'sewqan taħt l-effett ta' droga jew l-alkoħol, bil-konsegwenza li t-toroq qed isiru aktar u aktar perikolużi.